Ir-riċiklaġġ f'pajjiżna żdied għal 266% ta' dak li kien 10 snin ilu, filwaqt li l-użu tal-borża s-sewda naqas bi kważi terz, hekk kif pajjiżna reġistra numri rekords ġodda fis-settur tal-iskart. Ħabbret dan fi stqarrija l-WasterServ fejn qalet kif meta mqabbel mal-medja tas-snin tal-2010 sal-2013 Malta llum qed tiġġenera 31.5% inqas boros suwed mid-djar. Il-WasterServ tennit li meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra Malta reġistrat żieda ta' 12% fil-ġbir tal-iskart organiku fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, waqt li dan jiġi proċessat fih dan il-kumpless eco-hive u jiġi konvertit f'enerġija. Filwaqt li laqet dawn ir-riżultati il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli qalet li dawn ir-riżultati pożittivi huma grazzi għall-isforz tal-pubbliku ġenerali li ta' kuljum jibqa' jagħżel li jissepara l-iskart tiegħu fid-djar. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-WasterServ għalli din hija kisba importanti u tawgura tajjeb għall-ambjent Malti meta jitqies li għal 20 ta' snin bħala pajjiż konna nipproduċu ammonti eċċessivi ta' skart imħallat mingħajr ma ġie reġistrat l-ebda titjib. Żied jgħid kif issa ċar li l-pubbliku jemmen bisħieħ fil-benefiċċji tal-immaniġġjar tal-iskart minkejja żieda fil-popolazzjoni tagħna l-aħħar statistika iwriet li l-2023 kienet l-aqwa sena u l-indikazzjonijiet huma li l-2024 se jiġu reġistrati riżultati pożittivi wkoll. Il-WasterServ qalet kif is-separazzjoni tal-iskart tippermetti li l-Aġenzija jkollha operat aktar sostenibbli. Fil-passat l-iskart organiku kien jintefa' fil-miżbliet, jiġġenera rwejjaħ, jattira l-pesti u jiġġenera għatta impatti ambjentali negattivi oħrajn. Illum is-separazzjoni tal-iskart tippermetti li l-iskart organiku jintuża bħala sors ta' enerġija rinnovabbli li jipprovdi lil mijiet ta' djar b'enerġija nadifa. Dawn ir-riżultati pożittivi huma attribwiti wkoll għall-investiment infrastrutturali inkluż li tfaċilitajiet ġodda, waħda fil-kumpless eco-hive u oħra f'ħalfar, it-tnejn inawgurati s-sena l-oħra flimkien ma' linja ġdida awtomatizzata għal ħġieġ f'Marsa Skala inawgurata x-xahar li għadda. Min barra hekk il-bidliet fil-policies bħall-iskeda l-ġdida tal-ġbir tal-iskart u s-separazzjoni obbligatorja tal-iskart li tnejn ġew implementati s-sena l-oħra kif ukoll il-ħlasijiet ġodda rimi ta' skart kummerċjali ukoll ikkontribwew b'mod sinifikanti għal dawn ir-riżultati.